Il-Union tal-Infermieri u l-Qwiebel irreġistrat tilwima industrijali mal-Gvern u ddikjarat li hija lesta għal kull ċirkostanza. Dan wara l-attitudni li daħal biha l-Gvern u l-Ministru tas-Saħħa fit-taħdidiet dwar il-ftehim kollettiv tal-Infermieri Maltin u Għawġin. Fi stqarrija l-Union reġgħet tefed dawl fuq il-konsulenti li tqabbad mill-Ministru tas-Saħħa biex ikun preżenti għal laqat mal-MUMN. Dan il-konsulent ġie mfisser bħala persuna li m'għandux għarfien tas-settur mediku u anqas l-esperjenza meħtieġa biex jiddiskuti materji li jirrigwardjaw il-gradi ta' qwiebel u infermieri. L-MUMN insistiet li din il-mossa qed tagħmel ħafna ħsara għaliex fit-taħdidiet qed ikun hemm biss interruzzjonijiet filwaqt li r-rappreżentanti tal-Gvern qed jispiċċaw iwaqqgħu kull proposta li tressaq il-Union għal ftehim settorjali. Apparti minn hekk l-istqarrija semmi wkoll l-element ta' musical chairs bil-Union durant il-Ministru tas-Saħħa imbagħad tintbagħat il-Ministeru tal-Finanzi u tispiċċa xorta terġa' tiġi referuta lill-Ministeru tas-Saħħa. Dan fih innifsu qed isarraf ħafna ħela ta' ħin biex jintlaħaq qbil dwar dan il-ftehim settorjali b'detriment għall-infermieri u l-qwiebel. Aktar kmieni dan ix-xahar il-President tal-MUMN Paul Paċ kien appella lill-Gvern biex malajr isiru diskussjonijiet serji madwar il-mejda, iżda kollox indika li l-affarijiet mhux qed isiru b'dan il-mod. Jiena l-appell tiegħi lill-Gvern huwa bil-pakkett finanzjarju li aħna li qed nipproponu hemm intaqgħu fuq mejda jekk hemm bżonn anke kuljum biex da jiġu pubbliku ħalli n-nies ikunu jafu x'hemm għalihom biex forsi nibdew nindirizzaw dil-pjaga qawwija li għandna li saħansitra issa qed jifqu ċertu servizzi għax m'hemmx nurses. L-iktar tliet punti importanti li l-MUMN qed tisħaq fuqhom huma l-importanza li jkunu msaħħa l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-infermieri u l-qwiebel sabiex dawn jibqgħu jipprattikaw il-professjoni tagħhom, li aktar żgħażagħ ikunu mħajra sabiex jidħlu għal kors ta' nursing u li jkun hemm setta proposti attraenti sabiex dawk l-infermieri li telqu minn dan l-impjieg jerġgħu lura fis-settur tas-saħħa. Bħalissa f'pajjiżna huwa kkalkulat li hawn nuqqas ta' madwar 600 infermier.